Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida? U Meme hawn ukoll, lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew, intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Tridu tagħmlu bħali? Ara, jien se nistira idejja l-fuq, il-fuq. U ħanistira siqi lejn l-lemin u siqi lejn ix-xelluk. Kemm qed inqożni aħjar. Tafu xejdulu dan tfal? Qed nagħmel l-stretching. Jo bil-Malti ngħidulu li qed nistira il-muskoli. Tafu għalfejn nagħmlu hekk? Immaġinaw ftit karozza. Meta l-papa jew il-mama jidħlu fil-karozza filgħodu, speċjalment meta jkun il-bard, ma jsuqux b'veloċità qawwija mill-ewwel, hux. Le, l-ewwel jistartjaw il-magna, ħalluha tisħon ftit u mbagħad isuqu bil-mod. Jekk isuqu maġġel mill-ewwel, il-magna tista' tieqaf jew anke tinkiser. Ġisimna jaħdem eżatt l-istess. Ġisimna huwa magna tal-aġel. Għandu ħafna muskoli, muskoli, kelma kbira hux. Il-muskoli huma qishom lastiku. Jekk il-lastiku jkun kiesaħ u tiġbdu f'daqqa, pak, jista' jinqata'. Imma jekk tiġbdu bil-mod jista' jiġġebbed kemm trid. Għalhekk qabel ma nibdew niġru jew nilagħbu, rridu nagħmlu il-warm-up. U ħaġa oħra importanti ħafna. X'għandha bżonn il-karozza biex taħdem? Għandha bżonn il-petrol u żejt, mhux hekk? Ġisimna, tafu x'għandu bżonn? Għandu bżonn l-ilma. Ġisimna għandu jkollu biżżejjed ilma ġewwa fih biex jaħdem sew. Meta nagħmlu l-eżerċizzju, joħorġilna l-araq u allura nitilfu ħafna ilma. Mela, rridu nixorbu biex nerġgħu impoġġuh lura. Fir-razzett kulħadd għadu qed iqum. Imma Meme ilha ftit imqajma. Meme tħobb tibda il-ġurnata b'enerġija. Illum iddeċidiet li tagħmel sessjoni tal-eżerċizzju. Imma qabel xejn, Meme tagħmel ftit stretching biex tevita li tweġġa' waqt l-eżerċizzju. 1, 2. Imbagħad tmiss subajja ta' saqajja mingħajr ma tawweġ il-kubteha. Hija tixrob ftit ilma mill-fliexkun tagħha. Kemm hu frisk, tgħid Meme. F'daqqa waħda jidħol Tetu. Tetu jara lil Meme tagħmel l-eżerċizzju u qed jifraħ. Bonġu Meme, jgħajja Tetu. X'qed tagħmel? Eżerċizzju? Jien ukoll irrid nagħmel eżerċizzju miegħek, jgħid Tetu. Meme titbissem. Iva Tetu, imma l-ewwel irridu nagħmlu ftit stretching ħalli ma tweġġax, tgħidlu Meme. Jien naf x'għandi nagħmel, jgħid Tetu. Jien b'saħħti, ara x'naf nagħmel. Mingħajr ma jagħmel ebda stretching, Tetu jibda jiġri madwar il-ġnien b'kemm għandu saħħa. Meme qed tipprova tgħidlu li l-ewwel irid jagħmel l-stretching. F'daqqa waħda, waqt qabża kbira. Awċ! Jgħajja Tetu. Tetu waqaf. Qed iżomm siequ. Ma sieqi! Miskin Tetu. Għandu buwawwiċ. Buwawwiċ jiġi minħabba ġibda fil-muskolu. Meme tiġreħdeħ mill-ewwel u tpoġġih bil-qiegħda fuq tapit. Meme tgħidlu, qed tara l xiex trid tagħmel warm-up tajjeb?
Tetu jħares liha bajnejhom dejqin. Tetu jixrob ftit ilma u jħossu aħjar. Ejja nagħmlu ftit stretching flimkien bil-mod. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Tissem, tkerraħ, staġeb hu nifs twil. Emes, teb, għajjeb hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. ċab, ħabbat, tek hu nifs twil. Arrax, qafas, melles hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Imxi, iġri, iqaf hu nifs twil. Aqbes, inżel, itla hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. ċaqla ftit. Tfal, aħna ma rridux inweġġawux. Mela, tridu nilagħbu logħba biex nippreparaw ġisimna għal ftit eżerċizzju. Mela, isimgħu sew. Jien se ngħidilkom liema parti tal-ġisem irridu nippreparaw. U intom tridu iddawruha jew iċċaqalquha bil-mod. Importanti ħafna li bil-mod. Lesti? Mela, qumu bil-wieqfa. L-ewwel parti, ir-ras u l-on. Ejjew, indawru rasna, dawra tonda u bil-mod. Wieħed, tnejn u tlieta. Tajjeb. Tħossuh l-on iktar relassat? U issa il-qatt. Poġġu jdejkom fuq ġembejkom u duru dawra kbira bħal ċirku. Hula hoop imma bil-mod. U issa ixorbu ftit ilma. Narakom għall-avventura li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.